Il-ħamis flaxija l-Partit Nazzjonalista tella dibattitu bejn il-kontestanti għal kariga għal kap tal-Partit Nazzjonalista. 4 ġurnalisti indipendenti, 3 minnhom ex-ġurnalisti tal-Partit Nazzjonalista, staqsew lill-4 kontestanti. Dibattitu li kompla jikkonferma l-fazzjonijiet u l-inkwiet intern li hemm fl-istess partit. Fuq kollox spikka n-nuqqas ta' ideat u proposti għal pajjiż minkejja il-weda li qegħdin jagħmlu mal-kunsilliera u t-tesserati li fl-elezzjoni ġenerali ta' 5 snin oħra il-Partit Nazzjonalista se jkun partit rebbieħ. Spikkaw mistoqsijiet fuq l-allegazzjonijiet li qed tagħmel il-blogger nazzjonalista Defni Caruana Galizia fuq Adrian Delija, b'dan tal-aħħar jgħid li se jagħmilha libel ieħor. Iżda waqt id-dibattitu, il-blogger nazzjonalista kompli toħroġ stejjer fuq il-blog tagħha. Bitri bankari li allegaw li Delija għandu kont bankarju barra minn Malta minkejja kull ċaħda min-naħa tiegħu. Dan kompla jwassal ar-rabja ta' Adrian Delija li kompla jikkonferma li Defni Caruana Galizia kienet il-moħħ wara l-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista u kienet li kellha f'idea l-aġenda tal-istess partit. Nibża però illi tul l-aħħar ftit snin l-aġenda tal-Partit Nazzjonalista illi aġenda illi suppost tkun mibnija fuq il-valuri kbar illi januha, isedquha, mibnija fuq il-politika tal-verità u tat-tajjeb, ġiet b'xi mod jew ieħor meħuda minn taħt idejh hemm xi ħadd wara l-kwinti illi jrid jibqa' jiddetta l-aġenda tal-pajjiż. Tal-istess ħsieb kien Frank Portelli li wkoll kien qed jaffaċċja attakki personali minn Caruana Galizia u wkoll kien biħsiebu jiftaħ proċeduri legali l-qorti fil-konfront tagħha. Illi di wissija iċ-Chief Justice li qed tikdeb taħt ġurament. Frank, jekk tippermettili il-ħin tiegħek spiċċa. Frank, ħin tiegħek spiċċa f'dan il-kuntest. Però l-verità m'għandix ħin ta' Jess. F'ħin bla waqt Frank Portelli wera solidarjetà sħiħa ma' Delija u tenna li l-istess għandu jagħmel il-Partit Nazzjonalista. Solidarjetà u sussidjarjetà. Is-solidarjetà x'jiġifieri? Illi aħna nkunu solidari ma' xulxin. Mela jiena solidari ma' Adrian Delija. Jiena solidari miegħu. U l-partit missu kien solidari miegħu wkoll. Attakki personali. Kieku kien hemm xi ħaġa serja, misshom ġabuha għand il-Kummissjoni Elettorali. La Chris Said u lanqas Elix Perici Kalascione li jidher li qed igawdu l-appoġġ tal-Amministrazzjoni Nazzjonalista u l-Kap Caretaker Simon Busuttil ma lisnu kelma waħda dwar l-allegazzjonijiet li qed tagħmel Caruana Galizia fil-konfront ta' seħibhom. Tul id-dibattitu spikkaw ukoll mumenti ta' battibekki bejn l-4 kontestanti. La darba Elix Perici Kalascione huwa t-teżorier tal-Partit Nazzjonalista, Adrian Delija staqsih dwar il-qada finanzjarja tal-partit u dwar il-beħ tal-każini. Dan il-pjan ta' ristruttura ta' 15-il sena huwiex korrett li bniedem jassumi illi ma jistax jitwaqqaf il-beħ tal-każini. Irrid inwieġeb b'responsabilità. Jiena ma nistax ngħid żgur mhux se jinbiegħu każini. Mistoqsi mill-ġurnalisti dwar l-invoices folots tad-DB, Perici Kalascione ħarab milli jwieġeb. Tul id-dibattitu, Frank Portelli għamel dikjarazzjonijiet ta' tħassib dwar l-istat li tinsab fiha d-dar ċentrali. Hawnhekk hawn f'din dar ċentrali, fil-basement, fil-istamperija. Għandna kmamar, ma jintużawx ħlief biex jipejpu u jixorbu. Let's be honest, tal-f'kamra jiena qas kont tiflaħ bir-raħa ta' xorb u raħa ta' sigaretti. L-4 kontestanti kienu mistoqsija dwar il-koalizzjoni mal-Partit Demokratiku u Adrian Delija qal li ma jaqbilx ma' dan il-ftehim. Il-bniedem ħoss illi ma kienx ħajasal u allura kellu jagħmel dak kollu illi jista' biex jipprova jasal ma' ħadd ieħor. Min-naħa l-oħra, Chris Said qal li elezzjoni oħra mhux se jerġa' jiġi bżonn din il-koalizzjoni. Però rrid naħdem biex fl-elezzjoni li ġejja il-Partit Nazzjonalista ma jkollux bżonn forċini. Il-Partit Nazzjonalista ma jkollux bżonn koalizzjoni. Id-dibattitu li dam għaddej madwar 2 u nofs reġa' kien konferma tal-firda u d-disgwid intern li hemm fil-Partit Nazzjonalista u n-nuqqas ta' ideat u viżjoni għal pajjiżna tal-4 kandidati li qed jaspiraw li jieħdu t-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista.